L-assijiet li l-Ena Malta kienet ila biex tagħdil il-Gvern saru fl-aħħar jiem. Dettalji dwar dan ingħataw mid-Deputat Prim Ministru Lewis Grech fil-Parlament. Li għada kif waslet l-informazzjoni fil-fatt li nhar il-ġimgħa l-Gvern irċieva ħlas ta' sisa dovut mill-Ena Malta. Ħlas ta' 130 miljun. Lewis Grech sostna li permezz tal-ħlas ta' sisa dovut lill-Gvern mill-Ena Malta għal din is-sena id-dejn pubbliku niżel għal 1.6 fil-mija. Spiega kif din hija aħbar pożittiva illi anki l-Oppożizzjoni għandha tieħu pjaċir biha. Dan fid-dawl li l-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali qed jirrimarkaw b'mod pożittiv għal pjan ta' ristrutturar illi għaddej bih il-Gvern fih dan il-Korporazzjoni Ena Malta. Lewis Grech tkellem ukoll fuq in-numru ta' miżuri li l-Gvern ħabbar fil-Budget 2015 u li dawn se jkomplu jgħinu għad kabir ekonomiku. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borch irrimarka kif l-amministrazzjoni preċedenti naqset milli tuża fondi Ewropej allokati għal Malta. Fil-fatt, figuri pubblikati mill-Unjoni Ewropea juru li gvern preċedenti kellu rata ta' 30% fużu ta' fondi. Fil-waqt li sal-lum il-ġurnata, dan il-gvern tella din ir-rata għal 75%.